L-ebda kumment skit li tarrax. Kienet din ir-reazzjoni tal-Prim Ministru u mexxej Laburista Robert Abela wara li ilħadd filgħodu il-ġurnal The Sunday Times of Malta rrapporta li l-Korp tal-Pulizija li suppost qed jimxi b'indipendenza u mingħajr intħil qed jistenna l-barka tal-istess Abela bilan li tissok ta' investigazzjoni u tfittxija fil-mowbajl tal-Kummissarju tat-Taxxa Marvin Gerti. Dan hekk kif sors qrib l-istess ġurnal saħaq li l-kontenut tal-imsemmi mobile għandu informazzjoni ferm sensittiva, inkluż konverzazzjoni bejn l-istess Gerti u l-mexxej Laburista Robert Abela li twettqet aktar kmieni din is-sena. Huwa mifhum li tul din il-konversazzjoni Robert Abela talab informazzjoni konfidenzjali dwar il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech, dan hekk kif fl-eqqel tal-elezzjoni għal kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech insostna li kien ħallas sal-inqas ċenteżmu pagamenti tat-taxxa u li dawn tħallsu fuq medda ta' madwar 4 snin minn fond tal-familja. Il-Kamra tal-Aħbarijiet ta' Net News batet bil-miktub domandi lil Prim Ministru biex jikkonferma jew jiġħad dawn l-allegazzjonijiet. Iżda la Robert Abela ma wieġeb u lanqas l-uffiċjali tiegħu f'Kastilja. Staqsejna wkoll jekk hux minnu li l-Korp tal-Pulizija qed jistennew l-approvazzjoni tiegħu sabiex jaċċessaw il-mowbajl tal-Kummissarju tat-Taxxi bilan li mhux biss toħroġ din il-verità iżda wkoll biex jissoktaw l-investigazzjonijiet brabta ma' konverzazzjoni oħra li Gerti allegatament kellu ma' Seat 17 Black Jurgen Fenech lura fl-2014. Net News stenna lill Prim Ministru barra Kastilja l-għada li ħarġet din l-aħbar Robert Abela ma tfaċċax. Net News għatta aktar minn 5 sigħat quddiem il-bini ta' Kastilja. Nistennew li l-Prim Ministru Robert Abela jidħol għal ġurnata tax-xogħol tiegħu biex ikunu nistgħu nistaqsuh fuq l-aħħar allegazzjonijiet serji li ħarġu fl-aħbarijiet lokali. Allegazzjonijiet li ma kinux miċħuda mill-istess Prim Ministru. Minkejja li stennejna u anke mhux weħedna li xkien hawn midja oħra magħna, il-Prim Ministru baqa' ma tfaċċax. Preżentament Gerti jinsab fuq police bail wara li kien interrogat mill-Pulizija tal-Iskwadra ta' kontra reati finanzjarji dwar l-imsemmija konverzazzjoni man negozjant Jurgen Fenech. Intant, il-kap tal-Partit Nazzjonalista appella sabiex il-Pulizija jitħallew jagħmlu xogħolhom b'indipendenza